Elaine titkellem ma' saċerdot li kienet tqerrandu u tapplika għall-annullament tal-Knisja. Ma xtax nagħmel hekk, kont kif tgħid il-kuxjenza. Rrid direzzjoni. Ma kontx qaddisa, ma kont li għallejt u minn tiegħi. Closed off from love, I didn't need the pain. Once or twice was enough and it was all in vain. Time starts to pass before you know it, you're frozen. Elaine u Dave ikabru relazzjoni ta' bejnietom. Iktar ma beda għaddi żmien iktar konna qed insiru mhux bidin lejn xulxin. Kien hemm waqt it-tfejn bżajt li seta' jiġri l-istess bħalma ġarli ma' Chris. Imma Dave baqa' jirrispettani u jimxi miegħi. Wara xi snin li kienet ilha li applikata l-annullament tal-Knisja, lil Elaine jgħidula li ż-żwieġ tagħha ma' Chris ma jistax jiġi ddikjarat null. Kelli tama li ż-żwieġ tiegħi ma' Chris jiġi null biex bekk ikun nista' niżewweġ il Dave bil-Knisja. Ma xtaqx li niżewweġ biss biċ-ċivil. Għalija għal Dave li niżewġi bil-Knisja kien ifisser ħafna. Imma qaluli li ma kienx hemm provi biżżejjed, ma kienx hemm xhieda minn naħa tiegħu. Pero l-kas ħajżom muħsar jmit faċaw xi f'provi. Elaine u Dave jiddeċidu li jiżżewġu biċ-ċivil, bit-tama li forsi l-qudiem ikunu jistgħu jiżżewġu bil-Knisja. Ma kienx hemm mod ieħor. Is-snin konna nħobbu li xulxin. It-tnejn ridna futur flimkien, ma stajniex nitilqu xulxin. Elaine ikollha tarbija minn għand Dave. Imbagħad kellna l-iltimi. Cosa mi aspetto dal domani? Il sole in faccia no, ma in fondo io ci spero ancora che tu ci sia nel mio domani. Tnej konna marru qoddis, tnej konna nemnu li qed ngħixu ħajja nisranija. Konna attivi wkoll fl-attivitajiet tal-parati. Ma sissa, almenu sissa, għadna ma nistawx niżewġu bil-Knisja. Domani sarà un giorno migliore, vedrai. Kull bniedem għandu l-aspirazzjonijiet tiegħu, x-xewqat tiegħu, dak li jixtieq jikseb f'ħajtu. Aħna nemnu però illi ħafna drabi dawn l-aspirazzjonijiet huma wkoll sejħa li jagħmel Alla l-imbierek. Alla li l-bniedem jagħmillu varjetà ta' sejħat. Mhux dejjem huwa faċli illi nindunaw li ma hi s-sejħa li jagħmilna Alla u xi drabi ġieli niżbaljaw. U lanqas huwa faċli li ngħixu bil-fedeltà din is-sejħa tagħna. Ftit ilu l-isqfijiet ta' Malta u Għawdex jippubblikaw stqarrija dwar is-sagrament ta' żwieġ u l-Ewkaristija bħala reazzjoni għal diversi nies li staqsew jekk koppji li jgħixu flimkien mingħajr ma huma miżewġin bil-Knisja jistgħu jitqarbnu. U llum anki f'dan il-programm aħna se nitkellmu fuq żewġ aspetti ħafna importanti li Alla rid jagħti lill-umanità kollha permezz tal-Knisja. L-ewwel aspett huwa x'inhu verament żwieġ u familja. U Alla rid li permezz tal-Knisja anke l-bnedmin ikunu jistgħu jifhmu aħjar x'inhu dan il-pjan sabiħ ta' Alla l-imbierek lejn iż-żwieġ u l-familja li huwa fil-bidunet, fil-Ġenesi, huwa diġà ippreżentalna. U li mbagħad meta ġie fostna b'mod speċjali fit-tiġġ ta' Kana huwa birku. It-tieni don speċjali li ta' hija proprju l-Ewkaristija. Għaliex il-mulej irid jurina li komunità nisranija kapaċi tiltaqa' flimkien u tħoss komunjoni sħiħa għaliex kollha
jiltaqgħu il-komunità nisranija bi preparazzjoni xirqa ħalli tagħti xhieda ta' xiġifieri għaqda fil-mulej permezz tad-dispożizzjoni personali ta' dawn il-persuni li jersqu għall-Ewkaristija. L-Ewkaristija kif ħafna jafu huwa sagrament tal-misteru tal-Għid, jiġifieri fih qegħdin ngħixu mill-ġdid dak li Ġesu għadda minnu fid-tbatija, il-mewt u l-qawmien tiegħu. U għalhekk l-Ewkaristija għall-Knisja n-Nisrani hija misteru mhux fisser xi ħaġa li ma nifhmuhiex, ma xi ħaġa kbira ħafna. Huwa misteru li n-Nisrani huwa mistieden li jemmen, huwa misteru ta' fidi. Huwa misteru li n-Nisrani huwa mistieden jiċċelebra, għax l-Ewkaristija hija ċelebrazzjoni, tfisser ferħ, tfisser ratt il-ħajr, u l-Ewkaristija huwa misteru li wieħed ipoġġih fil-prattika mbagħad. Ġifieri jipprova dak li jkun iċċelebra, dak li jemmen u mbagħad ipoġġih fil-prattika u jgħixu. Nagħmlu żball jekk nifirdu aħna bejn dak li niċċelebraw fil-Knisja u dak li nkomplu ngħixu barra. Inkelli nkun hemm inkonsistenza u għalhekk dak li qegħdin ngħidu f'din l-intervista jagħmel ħafna sens, jiġifieri li nagħmlu rabta bejn dak li niċċelebraw u nemmnu fiha u dak li ngħixu. Inkella nkunu qegħdin nifirdu żewġ aspetti li għandhom ikunu aspett wieħed. Il-ħajja u l-liturġija. Fl-istorja li rajna fil-bidu tal-programm, Elaine tajt li Chris ma wera l-ebda entużjażmu biex ikollhom it-tfal, donnu ma kienx jinteressaħ mit-testijiet li kienu qegħdin isiru, partikolarment fuqu. L-unika oġġettiv tiegħu kien li jitlaq lejn il-Kanada. Id-deċiżjoni ħadd tarina tnejn, ma bbaċċu ħadd kapriċċ għall-ġittana nagħmel jien. Ma hekk ċumbum ma bqasna ċans ta' xejn. Le mhux ċumbum Elaine, ili naħsibha. Imma dejjem id-dejqa tinkellmek fuqha. Iva, ma li għamġa sekk faċli laqs kemm it-Titans. Insomma s-senu li għatteret, id-deċiżjoni ħadda. Ma hekk issa. Għax ma tagħtix ċans oħra sakemm tagħmel testijiet tiegħek allura. Mhux xorta nistgħu nagħmlu mill-Kanada testijiet. Iva, misa bdejna hawnhekk. Qed naraw xogħol nattop mbagħad naraw minn hemm. Għax issem l-opportunità Elaine. Hemmhekk jista' jkolli ġob tiegħi. Iva, ma hawnhekk mhux diġà għandek ġob hemm fejn imorru l-Kanada. Tifli minn dejjem xtaqt immur lura. U tikollha medin. Da fuq kollox mhux qed ngħidlek nitilqu u nibqgħu hemm. Nista' nitla' jien u nara l-affarijiet kif huma. Wara kollox għand ħejja noqgħod. Hemm bżonn titla' miegħi int ukoll. Kont naf li dejjem xtaq imur l-Kanada ma qatt m'għamel enfasi fuqha. Imma la xtaq hekk kont lesta li nikkuntentaw nieħdu ċans. Fil-każ li rajna u jkollna każi pjuttost simili għalih, ikollok sitwazzjoni fejn persuna anke forsi konvinta fil-qalb tagħha li ż-żwieġ tagħha kien null. U anki aħna min ikun qiegħed iħares lejn din is-sitwazzjoni, anke min ikun naqra intis f'sitwazzjonijiet bħal dawn, ikun jista' jgħid iva, donnu hemm ħiel li dan iż-żwieġ jista' jkun dikjarat null. Sfortunatament minħabba li pereżempju xi ħadd ma jikkooperax f'dan il-każ anke fil-ġbir tax-xhieda, jista' jkun li dikjarazzjoni ta' nullità ma tkunx tista' toħroġ mit-Tribunal tal-Knisja. Ovvjament aħna fit-tribunali konna naħdmu bl-informazzjoni li konna fidejna. U allura jista' jkun li veru kanonikament ma tistax toħroġ dikjarazzjoni ta' nullità. Imma pereżempju anka il-konfessur li jista' jkun jaf dak li aħna nsejħulu l-foro interno, ġifieri fil-kuxjenza ta' dak li jkun, jista' jissuspetta li iva dan seta' kien żwieġ null. U kieku jaħasra kien hemm iktar provi seta' jiġi dikjarat null. Hemm ħafna każi u l-biċċa kbira tal-każi naħseb anke fejn ma toħroġ id-dikjarazzjoni tkun inġabret biżżejjed xhieda u sfortunatament ma tistax tgħidlu li huwa null, imma kull sentenza li toħroġ anke mit-tribunal l-imħalfin dejjem jgħidu jidher. Aħna li jidher dak li ħareġ mill-latti, dak li ħareġ mix-xhieda, il-verità sħiħa jafa Alla l-imbierek biss. Xi ħaġa li kienet ħadet Elaine mill-ġenituri tagħha kienet il-fidi. Imma fil-konkret, xi tfisser mixja ta' fidi? Mixja ta' fidi tfisser li jiena qiegħed niskopri jien min jien u li anke jekk jiena pereżempju iż-żewwiġt u ż-żwieġ tiegħi falla, sew jekk hu tort tiegħi u sew jekk mhux tort tiegħi, sew jekk jiena l-kaġun u sew jekk jiena l-vittma. Jiena importanti illi jiġi mument f'ħajti fejn jien nkun kapaċi noqgħod bil-qiegħda u nirrealizza x'ġara f'ħajti u għaliex. Għax l-agħar ħaġa li jista' jġidu l-bniedem mhijiex li jidneb, mhijiex li jagħmel kummedja, mhijiex li jikkawża diżastru, imma l-agħar ħaġa li jiġrilu l-bniedem hu meta dak kollu li jagħmel ma jindunax għaliex għamlu u allura mhux kapaċi joqgħod bil-qiegħda u jgħid isma' jiena ġrali hekk għandi tort, m'għandix tort. Issa mixja ta' fidi illi hija wkoll mixja illi li tgħinni naraf Alla minnu
u kif qed jaħdem f'ħajti, mixja ta' fidi ma twassalx biss biex jiena nkun nemmen falla, imma twassal ukoll biex jien nibqa' nemmen falla anke fid-dawl ta' dak li qed jiġrili, anke fid-dawl ta' affarijiet kultant sfortunati li jiena qed insofri minnhom.